l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Il-Pulizija tinvestiga rapport dwar tiri ta' arma tan-nar li nstemaw f'Taslima fit-Triq il-Kbira. Dan wara rapport daħlila għal ħabta tal-11 ta' filgħodu li fil-ħin ta' qabel seħħet sparatura fi blokka ta' appartamenti. Fuq il-post inġabru qatt ta' pulizija waqt li ambulanza li sejħet fuq il-post spiċċat titbagħat lura vojta. Kien hawn li persuni indikaw minn fejn aktarx seħħet sparatura, hekk kif kien hemm binja li kellha xi ħsara. Mill-ewwel ġie identifikat l-appartament minn fejn aktarx saret l-isparatura u hemmhekk il-pulizija sabet lil raġel ta' 50 sena residenti ta' Sliema. Skont il-pulizija mill-investigazzjoni li saru, ir-riżulta li r-raġel għal xi statejta filgħodu kien fl-appartament meta għal xi raġuni pistola sparat mod aċċidentali. Fortunatament ħadd ma weġġa. Bil-każ ġiet infurmata l-Maġistrat tal-Assa Dr. Abigail Chrétien li ordnat inkjesta u ħadsret numru ta' esperti biex jassistuha. L-investigazzjonijiet tal-pulizija għadhom għaddejjin.